F'inqas minn sena l-qasam edukattiv ra bidla fit-tmexxija ta' 3 ministri, xi ħaġa mingħajr preċedent fl-istorja reċenti ta' pajjiżna. Is-sena bdiet taħt it-tmexxija tal-Ministru Evarist Bartolo, iżda mal-waqa tal-Gvern ta' Joseph Muscat u l-elezzjoni ta' Robert Abela għat-tmexxija tal-Partit Laburista u bħala Prim Ministru f'Jannar li għadda, Evarist Bartolo tneħħa minn Ministru ta' Edukazzjoni u postu ittieħed minn Owen Bonnici. Iżda il-portafol ta' Owen Bonnici li ma kellu l-ebda familjarità ma' dan il-qasam kien qasir il-omor kif wara biss 10 xhur Robert Abela neħħieħ mill-qasam tal-edukazzjoni u postu ttieħed minn Justin Karwana, it-tielet Ministru tal-Edukazzjoni fl-2020. F'artiklu fuq il-Gazzetta l-Mument il-President tal-Union tal-Allima Marco Bonnici qal li l-bidla fil-kariga normalment iġib magħha diversi reazzjonijiet mill-edukaturi kemm internament kif ukoll fuq il-mezzi soċjali. Iżda din l-aħħar ħatra ftit li xejn għanqlet reazzjoni. Marco Bonnici qal jixtieq jemmel li din in-nuqqas ta' reazzjoni ifrott li l-edukazzjoni waslet fl-istat li l-bidla ta' Ministru ma tħallix impatt. Iżda il-President tal-MUT jibża li t-tibdil qawwi fil-prattiċi ta' xogħol fl-aħħar snin aktar u aktar minħabba l-aħħar xhur tal-pandemija, din l-aħħar bidla qed tiġi milquha b'element ta' rassenjazzjoni. Marco Bonnici qal li dan huwa inkwetanti għaliex l-edukaturi tradizzjonalment minn dejjem kienu ħassiba. Il-fatt li qed jiġu evitati diskussjonijiet ma jawgura xejn tajjeb għaliex dan donnu qed jindika rassenjazzjoni u indifferenza temm jikteb il-President tal-MUT.